Ir-realtà ta' poplu li qed jixjieħ hija waħda mill-isfidi ewlenin fis-snin li ġejjin, iżda dan il-gvern huwa impenjat li jistinka biex ġenerazzjonijiet akbar jagħtu kontribut lis-soċjetà. Għalhekk inħass il-bżonn ta' politika strateġika nazzjonali għall-anzjanità attiva li fil-verità tejjeb ir-rati ta' inklużjoni soċjali u parteċipazzjoni li taċċerta li l-anzjanità fis-soċjetà Maltija tinsab fi triq ġusta. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt li kienet jitkellem fit-tnedija ta' din l-istrateġija it-tnejn wara nofsinhar. Il-Ministru Mary Louise Coleiro Preca qalet li permezz ta' dan il-proġett l-aspirazzjonijiet tal-anzjani se jkunu qed jintlaħqu u jinelbu l-ostakli li normalment huma assoċjati mal-ħajja anzjana. Intant is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Franco Merċieqa fisser l-importanza ta' din l-istrateġija u diskrivija bħala sebħ ġdid tal-politika Maltija fir-rigward tal-anzjanità. Il-Segretarju Parlamentari għalli permezz ta' koordinazzjoni ma' professjonisti f'dan il-qasam, il-Gvern wasal biex inidi dan ir-rapport. Lekk aħna meta ħadna tas segretarjat sibna din hija ħaġa importanti bħala priorità u fil-fatt għadda il-Kummissjoni u f'temp ta' qasir f'temp rekord ta' 7 xhur ħriġna din l-istrateġija li mhux biss għax għamilnija imma anke ta' kwalità tajba għaliex kienet infassla moħmija bejn grupp ta' professjonisti f'dal qasam u anke diskussjoni, konsultazzjoni ma' oqsma kemm statutorju kemm volontarji ma' ħafna nies biex fil-fatt wasalna din l-istrateġija. Dan ir-rapport qed isir 7 xhur mindu dan il-Gvern ħatar il-Kummissjoni Nazzjonali għall-Anzjanità wara li gvern preċedenti naqas milli jħejji l-istrateġija tant li l-Kummissjoni Ewropea kienet talbet għal 3 darbiet konseguttivi lill-Gvern Nazzjonalista biex iħejji ir-rapport. Wieħed mill-imħuħ wara tfassil tal-istrateġija kien Marvin Formosa li fisser l-istrateġija bħala lodda ewlenija li se twassal għall-inklużjoni produttiva għall-anzjani. Mingħajr ebda dubju din l-istrateġija hija a watershed moment għall-pajjiż, għall-anzjani tal-lum u anke għall-anzjani tagħna. Hija politika strateġika li tmur mill-paroli għall-fatti, ġifieri from rhetoric to action. U għandha tliet punti importanti fiha. L-ewwel wieħed li nippruvaw li insostnu id-dinja tax-xogħol fost l-anzjani u nkabru wkoll l-involviment tagħhom, intuhom iżjed opportunitajiet biex jipparteċipaw fis-soċjetà, kif ukoll ikun hemm ukoll żviluppi biex il-ħajja indipendenti fost l-anzjani tiżdied ukoll. Dan ir-rapport huwa biss il-bidu ta' triq li se tkun qed twassal għal bidla strateġika li minnha mhux biss se jgawdu l-anzjani iżda s-soċjetà kollha.